Għalek metaħna l-imu dawn iġbijar, nerfa u jnejna l-Kristu jisaltan ma l-Messir u ma l-Spiritu s-Sant. Nitod. U għalla n-tlamal għaw li ħat ma jistajin, jilħu. Inti t-fobna b-mħabba kbira, inti ma t-dirx bit t-brinna b-Kristu. Għares, kiba lejn dawn għaddejatijek, iħew din iġbija ta' ibne. U għatijom, jimbidlu dak li tijaw imu iġbija. U li jiexu jisaltan, għaddejjen, għaddejjen. Ixbet. Minem.